Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fetaħ l-applikazzjonijiet għall-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ li jsir ta' kull sena. Matulu żgħażagħ se jkollhom l-opportunità li jiddiskutu temi differenti mħejja mill-Kunsill stess filwaqt li jippreparaw riżoluzzjonijiet dwar suġġetti li jolqtuhom direttament. F'din attività ħafna żgħażagħ jipparteċipaw fejn jiddiskutu, joħorġu bi proposti flimkien u mbagħad fl-aħħar fis-seduta hawnhekk fil-Parlament jipproponu u jippreżentaw riżoluzzjonijiet differenti skont it-temi li joħorġu llum. Id-diskussjoni se tinqasam f'żewġ seduti li se jsiru fil-Parlament flimkien ma' membri parlamentari. L-ewwel seduta se tkun għaż-żgħażagħ ta' bejn 13 u 18-il sena b'temi li jitrattaw il-kultura, il-klima u żgħażagħ fid-dinja tax-xogħol. It-tieni seduta se tkun qed titratta d-deċentralizzazzjoni u devoluzzjoni tal-poter f'għawdex, l-immigrazzjoni u protezzjoni umanitarja u s-saħħa sesswali u riproduttiva f'pajjiżna. Dan ukollu b'differenza għal snin oħrajn, din is-sena żgħażagħ li applikaw se jkollhom l-opportunità li jattendu workshops u live-in li fihom ikunu jistgħu jkomplu d-diskussjonijiet tagħhom b'mod informali u jtejbu l-mod ta' kif jesprimu ruhom quddiem in-nies. Preżenti għall-konferenza kien hemm is-Segretarju Parlamentari Chris Agius li saħaq dwar l-importanza tal-attiviżmu politiku nazzjonali taż-żgħażagħ u tkellem dwar kif dan il-Gvern kien parti mill-evoluzzjoni tal-vot f'pajjiżna. U biex ikompli dan se jiftaħ konsultazzjoni pubblika nazzjonali fuq il-vot ta' 16-il sena għall-elezzjonijiet ġenerali. Dan ukollu saħaq fuq l-importanza li ż-żgħażagħ jużaw il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea biex fuq dan il-pass jiddiskutu ma' żgħażagħ oħrajn li qegħdin f'pajjiżna. Dan għaliex iż-żgħażagħ m'għandhomx jitqisu iktar bħala l-futur iżda il-preżent ta' pajjiżna.